Grazzi għal ħidma ta' Sindku Ħabriki bħal Entni Kirkop, il-Kunsill Lokali f'Taslima qed jaħdem kontra l-kurrent, iżda bris ir-residenti kollha la darba l-Gvern qed jabbanduna b'mod assolut din il-lokalità. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fit-tmiem żjara lis sidien u l-impjegati f'negozji li jinsabu f'din iż-żona kummerċjali u turistika u kien akkumpanjat ukoll mill-kandidati għall-elezzjonijiet lokali u tal-Parlament Ewropew kif ukoll mid-deputati Crissi Debona u Karl Guder u membri tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit. Nixtieq nibda billi ringrazzja lis-Sindku Ħabriki tagħna, Tony, illi naħseb qed jagħmel l-impossibbli kontra l-kurrent u di rridu nifhmuha. Minkejja l-karbiet ta' residenti anke f'Taslima il-Gvern jidher li qed iwebbes rasu u jkaxkar saqajh basta ma jintroduċix l-iskema tal-parkeġġ għar residenti, partikolarment fejn l-ammont ta' ħwienet li hemm ma jagħmilx faċli għas-Slimiżi biex isibu fejn jipparkjaw. Iżda sfortunatament il-Gvern ta' Joseph Muscat kien arroganti u qaleb ta' taħt fuq il-proposta dwar dan imresqa mill-Kunsill Lokali. Adrian Delija qal li mal-kunsilli lokali li huma qrib tan-nies il-Gvern qed jimxi kif jaqbillu u bil-maqlub ta' dak li jsuġġerulu. Kien għalhekk li Adrian Delija tenna l-appell biex is-Slimiżi jivvutaw lil kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju. Jiena nista' nitkellem, jiena nista' wasal il-messaġġ, il-Kunsill tagħna qed jagħmel minn kollox, però intom tistgħu tiddeċiedu, intaw tistgħu tiddeċiedu illi toħorġu tivvotaw, tagħtu l-fiduċja tagħkom bil-vot tagħkom, il-kunsilliera tagħna li qed jaħdmu really iktar u lilin mid-dmir tagħhom għax iktar ma nsaħħu il-Kunsill ta' Taslima b'maġġoranza nazzjonalista, iktar ikollna l-abbiltà illi nirrappreżentaw il-ħtiġijiet il-bżonnijiet leħen in-nies ħalli verament Taslima issir u tieħu dak li xirqilha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista faħħar l-iskema li l-Kunsill nieda biex kun ipprovdut cab service b'xejn li wassal biex residenti l-aktar anzjani jitwasslu mill-kumdità ta' djarhom sa postijiet essenzjali bħal poliklinika jew l-isptar Mater Dei. Adrian Delija qal li din il-pożizzjoni kellha tittieħed bil-fors la darba l-Gvern baqa' m'għamel xejn biex jipprovdi servizz diċenti ta' trasport pubbliku. Dwar il-problema tal-iżvilupp li rada mal-kollox il-ħajja f'Taslima, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fil-waqt li wieħed jifhem li l-iżvilupp għandu jsir, dan għandu jsir biħsieb u mingħajr ma jikkawża inkonvenjenza. U fakkar fil-proposta li tintalab kontribuzzjoni meta jkun tiela xi bini ġdid biex mill-flus li jinġabru ikun jista' jinbena parkeġġ li jgawdi minnu kulħadd. Dan meta l-Kunsill Lokali immexxi minn maġġoranza nazzjonalista kellu l-flus u l-intenzjoni li jagħmel dan, iżda l-Gvern baqa' jirrifjuta u ħall flus biex jintużaw għal xi ħaġa oħra. Quddiem Gvern inkompetenti, is-Slimiżi u l-kumplament tal-poplu Malti Wawċi m'għandux għażla oħra ħlief li jivvotaw lill-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. Fit-tmiem iż-żjara Adrian Delija attenda wkoll għal attività soċjali organizzata mill-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista f'Taslima.